Meta tħabbar il-ftehim dwar ix-xiri tal-gass ftit wara l-elezzjoni tal-2008, il-Partit Laburista kien mill-ewwel qal li l-ftehim ma jħares l-interessi tal-konsumaturi għaliex m'hemm ebda ċertezza. Waqt intervista fuq One Radio il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat qal li l-familji u n-negozji għandhom bżonn iktar previżjoni u mhux ċaqliq fi prezzijiet kull xahar. Għalija mhux aċċettabbli illi tkun ċar li x-xahar iddieħel mill-suq internazzjonali il-gass ħajinxtara bi prezzola. U aħna jkollna nofs il-ħażna tal-gass f'pajjiżna vojta. Dik hija s-sitwazzjoni llum il-ġurnata. Ġifieri taf li x-xahar iddieħel ħajola, taf b'mod ċar kollox l-indikazzjonijiet internazzjonali kollha juruk illi ħajola, għandek it-trends kollha storiċi illi jindikawlek li ħajola u għandek nofs jew aktar mill-ħażna li kapaċi jaħżen pajjiżna vojta. Jien dik ma nistax nifhem u dik li ma nistax innizzel. Joseph Muscat qal li hija ħaġa naturali li jekk taf li l-prezz se jola x-xahar iddieħel għandek taħżen meta jkun irħas. Iżda l-ftehim tal-2008 lanqas inkludi dan il-prinċipju bażiku. Il-Prim Ministru qal li dan il-ftehim li jagħmel gvern preċedenti huwa wieħed oxxen għax imur kontra l-interessi tal-konsumatur. Kien għalhekk li l-gvern fil-bidu tal-leġislatura assigura li l-pjan għar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma ikun on track. Il-Prim Ministru qal li l-gvern talab lill-Awtorità tar-Riżorsi biex jirrevedi l-mekkaniżmu ta' kif jixtara l-gass bis-soluzzjoni tiġi implementata sal-aħħar ta' din is-sena jew il-bidu ta' sena l-ġdida. Dan sabiex il-familji u l-pensjonanti ma jibqgħux ibatu speċjalment meta jiġu biex jixtru l-gass biex isaħħnu djarhom fix-xitwa. Quddiem dawn l-isfidi, il-Prim Ministru qal li ma jistax jifhem kif dan il-pajjiż ma kellux Ministeru għall-Enerġija li jinkludi fih oqsma li tant jaffettwaw lill-konsumaturi. Mistoqsi fuq in-noqqasijiet fix-xiri taż-żejt li ġraw ftit ta' xhur ilu, Joseph Muscat reġa' fakkar kif il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil ma jridx jiftaħ ħalqu. Jien il-Partit Nazzjonalista kien jitfa' fuqi u jitlobni biex nitkellem fuq affarijiet li ġraw 40 sena ilu. Se li tleħfef ħaġa jkun ma nistax nitkellem ma kontx naf, le, kont nitkellem fuq dan l-affarijiet. Simon Busuttil fuq dak li ġara ftit ta' xhur ilu ma jridx jiftaħ ħalqu. Ma naħsibx għax m'għandux xi jgħid. Naħseb li Dr. Busuttil mhux qed jiftaħ ħalqu għax jibża li għandu xi jgħid. Il-Prim Ministru qal li jidher li hija l-politika tal-kap tal-Oppożizzjoni li jibqa' siket. Qed nifhem li l-kap tal-Oppożizzjoni bilkemm irid jkellem lin-nies li huma impjegati mal-Partit Nazzjonalista u li għaddejjin minn diffikultajiet bħalissa. Jiġifieri is-silenzju jidher li hija l-policy tiegħu li ma jgħid xejn. Jidher li hija policy tiegħu li jibqa' siket. Joseph Muscat sostna li Simon Busuttil għandu okkażjoni tad-deb biex juri jekk verament fetaħ paġna ġdida fil-Partit Nazzjonalista biex jitkellem ċaru tont dwar il-kwistjoni taż-żejt u ma jibqax jiddefendi l-fatt li l-eks Ministru Austin Gatt ma jridx iwieġeb. Qed nitkellmu dwar Dr. Gatt li kien il-persuna li mexxa l-kampanja tal-Partit Nazzjonalista, li tiegħu Dr. Busuttil kien deputy leader, li tiegħu Dr. Busuttil kien viċi kap. Jiġifieri ir-relazzjoni bejn Dr. Busuttil u Dr. Gatt mhix waħda ta' distanza storika, imma hija waħda li dawn kienu l-istess nies fl-istess kamra jiddiskutu l-istrateġija sa 5 xhur ilu tal-gvern, tal-pajjiż u tal-Partit Nazzjonalista. F'daqqa waħda ma jistax jiddistakka ruħu Dr. Busuttil. Il-Prim Ministru qal li għaddaqs illum ma kien hemm gvern li ħa azzjoni. Dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali, Joseph Muscat fakkar li saret talba għal investigazzjoni mill-Pulizija. Fakkar ukoll li l-gvern neħħa l-liġi tal-preskrizzjoni biex ebda politiku ma jkun jista' jaħrab bl-iskuża li għadda iż-żmien u anke ddaħlet il-liġi tal-whistleblower biex kull min jaf xi ħaġa u lest jikxef jingħata l-protezzjoni.